Lura romana fil-fatt. Oraklu, x'taħseb kif morna? Jiena naħseb li mortu tajjeb it-tnejn, però fl-opinjoni tagħna l-iktar oriġinali ta' ġiet minnaħa tat-tim ta' Ġozma. Warek għadkom 50 insabu f'parità. F'parità! Qegħdin f'parità, tajjeb. Ej, sarajta xfija hi. Proset, proset. Issa ġus, sarajta xfija. Ġus kella, Issa, nħalli namlu. Ħammurru għall-obwar, ta' tant nfakkarkom, tinsewx li hemm ħafna kompetizzjonijiet fuq il-paġna ta' sibtek fuq Facebook, all right? Fostom tistgħu telfu wkoll ikla bu fiha żewġ persuni grazzi l CBU Hotel. Għajdu ma li ma timħa żommu, all right, u tmorru Sunday bu felanġ għal żewġ persuni. Jew, ma tim tarajn jew ma tim tarajn. Għajdu na intom, imbissa ħammorru għallu. Nihli maċċi. Imminti ħanajdlek. Ma tkellimxin. ħanajdlek. Id-dar mot għaw mot iħor, ma saċnu ma saċnu ruħin. ħammorru għallu ba, sibċ tilbis. Mela, oraklu. Għajdinna. Tajjeb li ngħidilkom illi għandkom żewġ minuti sabiex tlibsu l-manikini fit-tema tal-lum li hija Ladies Night. Ladies, stenna, stenna ġa, le, ġa, isma, daw akkaniti, mela, xintaj. Tajjeb li ngħidilkom illi għandkom 50 punt għabbina. Mela, għet jgħidilkom ers uftit l-ura, 50 punt, 50 punt ers u l-ura, ers u mal-manikin eżatta. Rridu nkunu pariċċa. Mela, kif għalilkom l-oraklu, jek smaj tuħsew, għandkom 50 punt għabbinati ma din il-loba. Tajjeb, għandkom 2 minuti, all right, però mbagħad hemm il-bord tad-diretturi tagħna flimkien mal-oraklu illi jażelu skont min jidillu xi ma l-iktar adattat u ma tjaraw huma. Tajjeb hekk mela it-tema hija Ladies Night għalu xi. Isma. Saqblu wili waħda dik bħal taqbel għandu. Tazmin kom di. Mela, oraklu fidek, xin tajdinna. Tlieta, nej, wieħed, tla. Dib, stiq. Morru, għazlu, it-tibdilit għal Ladies Night. Oh, what a night. Oh, what a night. Mela, fakrukom li għandkom żewġ bil-mod. Għax. Għara jien tana jien l-tim liħor, tamma. Ma jimportax. Għara. Twed ġaw bis, stenna, stenna, għanneħu. Jien uqt neħkina għal-ostakli li ħallu fil-nofs. Mela. Ok, nixilko. Għax daw ma tanċaż, l-ukoll. L-iktar wahda tibsa biex titfala zil. Ma jfakkarkom li għanna il-var u jonqos minuta. Tajjeb il-var, jaħdem il-varu. Mela, le jekkek, maw. Mela jekkek, proset, all right, fadalkom 45 sekonda minissa. Ok, forse tistaw, ekk. Tabdina u kol. All right. 30 sekonda. Mela, lesti t-tim tijaj? It-tim tijaj lesti. Inna ħal-ohra għadu medin. Jazlu, tajjeb, xin tajduli, nista waqaf il-ħin imma fadalkom 10 sekondi. Hello. Ladies Night, ismani. Attenta Ladies Night. Mela, 3, 2, 1, 0. Skada l-ħin, applaus il-kom infusko. Bravi. Proset. Infakkarkom il-lukoll għandkom trattamenti minn serbaħ dil-loba grazzi l-Ocean Beauty Spa and Academy. Tajjeb hekk ġeltkom trattamenti ta' sbuħija, massaġġi u facial, insomma. Però ħanibdew issa trid ikkonvinċu lil ħadd klif l-oraklu u lil bord direttori tagħna minn se jibda t-tintijak. Sara, ħanibdew mhux preparata Sara, jekk kanita. Ħanipreparaw, ħanipreparaw, ħanibdew nippreżentaw l-outfit tagħna tal-lum.
Mela għanna lipsa sew dax l-iswed dijem eleganti, insomma jina dijem l-iswed. Importanti. Importanti li għanna touch u detail tal. Hija klassika, però tittara wara u koll. Għanna detail fuq wara u koll. Hija sexy u koll, fem? Għal date vera ideali. Sewa. Backless hija. Għal ladies night, sorry, sorry. Umma tista tintuża date u koll. Umma tijem mħabba li għalissa jisu għadu naqra. Kulla għafu. Għanna dik naqra ġakettina ħelwa l-maħħa. Tajjeb. Un-handbag il-kulur differenti biex jaqta l-outfit. Proset. Kolla għallu xaħġa kumma. Jena naħseb il-li. Il-li il-pawsit, proset. Vero ekka. Mela, tu applaw, sittim ta' għazmar. Xaxol. Tenħalli issa l-Klaudja biex tispjega. Naħseb għawek għazilna kullur li jmur ma' xaħad blond kif ukoll brunet. Ovvjament joħroġ iżbuħija ta' dik it-tfajla li tkun tixtieq tmur Ladies Night. Il-basket huwa ideali ħafna li xieqoġġo fih mobile, lipstick, whatever li tista' tittoppja naqra makeup u hekk. X'intorina hawnhekk min ikollu din il-figura vera taqta. Il-pattern vera vera sabiħ, din iskullatura tmura l-kull min għandu naqra basket ukoll minn m'għandux. Naħseb ideali għal-min jażel li jmur Ladies Night mal-bib tiegħu jiena kieku nażilha din outfit biex noħroġ ma'. Con girls. Brava! Brava, brava, kemm tagħmel! Bravi! Kif tnejn l-intom? Naqra fin-nofs jiena. X'Anna! Illum Anna! Anna il-pasti di mandorle! Tal-mandorla, tal-mandorla. Grazie ħafna Ronald, grazie tim kollu ta' Xmun, illi ovvjament. Anke Rocco jrid, itina iġibinna dan li kemm. Ħaj ma daħqumni hekk. Għax ma nafxek. Minn għajnejkom it-tejlintom. Meta joħroġ għandik blikel, ma nafx. X'għandu? Helwin biss. Likel jew jien. Inti. Mela. Daħħala f'ħalek. Aħja. L-ewwel tajnieħ, l-ewwel tajnieħ il-bżaru aħbar. Wejja, importanti. Isma' il-mod, il-mod. Għandna kwamina, għandna kwamina ħabbarokom, il-mod. Hudu, hudu, hudu. Mela, oraklu, għajdinna. Biex tinnejt prozek li żewġ partecipanti biex nibda. Però ovvjament rebbieħ wieħed biex jistgħu. U fl-opinjoni tagħna, ir-rebbieħ huwa t-tim tal-għajja. No! Bravi! Ti ma tistax toħoda, eżegħed. Ma tistax toħoda, grazzi! Minna mill-istajna, rasma. Reġaġi Kristoffer. Ejna ma nafx. Reġaġi Kristoffer. Illum reġaġi Kristoffer, notaru kol. Mela, grazzi ħafna. Għandkom 50 punti kif ukoll trattamenti, grazzi l-Ocean Beauty għalikom ukoll. Tu opposta. Ħankun ma'kom dal-waqt, tihom, tihom, tihom. Mela, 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 mela. Tista sfitx fil-kafe ukoll. Sima l-mas. Għal saqsi għom jina, xima għax n-daħallek ma' tija. Ċaffari jiddaw. Xie sima?